Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' xi 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom l-għodwa tajba. Kemm ħaġa sabiħa li aħna dan Ġesu wedna li se jkun magħna u jibqa' magħna. U l-qudiesa hija okkażjoni biex verament din l-esperjenza ta' Ġesu fostna isseħħ. Din il-laqgħa tagħna miegħu titwettaq permezz tal-qudiesa li fiha nisimgħu l-kelma tal-Alla, nilqgħu l-kelma tal-Alla fil-qalb tagħna u nirċevu l-Ġesu fil-ħajja tagħna permezz tal-Ewkaristija. Kemm grazzja kbira li anke dal-għodu nistgħu nipparteċipaw f'din l-esperjenza ta' Ġesu magħna. Ejjew nkomplu din il-mixja tal-Avvent, propju din il-preparazzjoni tagħna biex dan Ġesu verament ikun fil-qalb tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Ngħidulu grazzi mill-qalb tal-li qed joffrina din l-opportunità dal-għodu nagħtu bidu għal ġurnata ġdida. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixuha fir-rieda u l-grazzja tiegħu. U nitolbuh ukoll isaffina mid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, intu rejt is-salvazzjoni tiegħek lid-dinja kollha minn tarfa l-ieħor. Għatina li nistennew bil-ferħ it-twelid glorjuż tas-Salvatur tagħna. Ibnej Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kellmu lil qalb Ġerusalemm u għajdula li ntemm il-jasar tagħha, tħallset ħżunita, ħadet minant il-mulej darbtejn għad-nubiet kollha tagħha. Leħen jgħajjad ħejju triq għall-mulej fid-deżert. Wittu għal Alla tagħna modijiet fix-xari. Jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jarawha il-kol f'daqqa għax fom il-mulej tkellem. U leħen qal, għajjat, u jien weġibt, x'ngħajjat. Ejt li l-kull bniedem ħaxix, u żbuħitu bħal wart ir-raba. Jinxef il-ħaxix, jidbiel il-wart, meta minn fuqhom jgħaddi nifs il-mulej. Bħal ħaxix il-poplu. Il-ħaxix jinxef u l-wart jidbiel, iżda l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm. Għajjat, la tibżax. Għajt lill-bliet ta' Ġuda, għawnu Alla tagħkom. Għawnu Sidi il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' dlijom. Għawnu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jira l-merħla tiegħu bidrijgħu jiġmagħha u l-ħrief fi ħdanu jerfagħhom u n-naċ ireddew bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu, ħabru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-eġubijiet tiegħu. Għajdu fost il-ġnus il-mulej isaltan u li jiġġudika l-popli bis-sewwa. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih, u jamnu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Alleluja. Jum il-mulej u fil-qrib u jiġi biex jisalvana. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Jek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intkom x'jidrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu mit-tnaġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifattex dik li tkun intilfitlu? U jekk jirnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ aktar biha milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfulu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smawiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn is-sar.
il-kelma tal-mulej. Tifħid lilek Kristu. Kemm ħaġa sabiħa li dal-għodu kien ġbarna flimkien biex niltaqgħu ma' Ġesu. Naħseb hija grazzja kbira hekk dan il-mument li aħna nagħtu spazju fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex inħallu lil Ġesu jidħol fil-ħajja tagħna. U Ġesu fil-ħajja tagħna meta jidħol biex jagħmlilna kuraġġ, biex jgħinna, biex iqawwilna qalbna. U llum anki tisma' l-aħħar sentenza ta' Ġesu fil-Vanġelu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smawiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn is-sar. Kemm sabiħa. Alla ma jixtieq li l-ebda wieħed minna jintilef. U allura jien ixini s-sitwazzjoni, ixini l-kondizzjoni tiegħi, Alla jixtieqni li verament anki jien ingawdih. Ovvjament il għaliex din hija l-iskop li għalih ġi anki li bent Alla fid-dinja meta twilet fostna għex magħna, però mbagħad fuq kollox bata lina, issallab għalina, miet għalina, però qam ukoll għalina biex jagħtina din il-ħajja tiegħu, din il-ħajja tal-imħabba tiegħu. Però propju għalhekk aħna f'dan l-avvent nisimgħu anki dan it-tip ta' qari fejn kull wieħed minna jagħmel kuraġġ fil-mixja tiegħu lejn il-mulej. Anki jekk aħna nħossuna dgħajfa, nħossuna mhux kapaċi, anki jekk nħossuna kull darba infallu li nerġgħu naqgħu. Però s-sabiħ ta' din l-imħabba tal-Alla kif jgħid San Pawl hija mħabba għanja fil-ħniena, għanja il għaliex kontinwament lest Alla biex joffrinna l-imħabba tiegħu. U llum propju fil-Vanġelu jgħid storja sejra li tallimniha meta konna għadna żgħar, meta konna fil-katekizmu. Konna nitalmu propju din l-esperjenza ta' din naġa li ntilfet lil Ġesu, lil raj li mbagħad Ġesu ovvjament għamilha tiegħu. Kemm ħaġa sabiħa li dan Ġesu joffrina din l-istampa sabiħa ta' dan ir-raj li għandu mitnaġa, però waħda minnhom intilfitlu. Però ma jgħidx waħda ntilfet u baqa' mal-oħrajn, anzi ħalla l-oħrajn biex mara dik il-waħda li ntilfitlu. U hemmhekk tinduna jekk jiena ovvjament kapaċi anki napprezza li jiena nista' nkun dik in-naġa l-mitlufa, dak il-bniedem li faċli naħrablu lil Alla, anke fil-ġrajiet tiegħi tal-ħajja tiegħi, propju għax niskartah lil Alla fil-ħajja tiegħi. Però Alla jibqa' jiġri warajja, Alla jibqa' jħobbni, jibqa' jara kif ħejġibni lura lejn l-imħabba tiegħu. Tantu hekk li aħna ħafna drabi xi kultant forsi niskandalizzaw ruħna anki b'Ġesu. Il għaliex kemm il-darba aħna naraw nies li forsi jkunu qed jgħixu kif ngħidu aħna ħajja ħażina, però fl-istess ħin ikollhom kollox. Il-ħin kollu jiġihom l-affarijiet ta' ġid, il-ħin kollu tarhom sejrin fit-tajjeb. U tajt kosar Alla jiena ngħix tajjeb għax aħna kien ħossuna naħsbu u ħadd ieħor jgħix ħażin u xorta jiġuh l-affarijiet tajba nsi aħjar. Għax Alla jħares b'imħabba lejn kulħadd, b'imħabba lejn kulħadd, imma speċjalment lejn il-midneb, lejn dak li jiżbalja, biex jerġa' jġibu lura. U dan hu s-sabiħ ta' dak li anki kemm il-darba urina Ġesu fil-Vanġelu. L-imħabba tiegħu pereżempju lejn il-midneb bħal Zakkew, għaddej qalb in-nies jara dan ir-raġel li kien il-bot minn Alla għax kien isjar sinjur minn fuq dar in-nies, imma waqaf ħares lejh u qallu ħaniġi għandek ta' in-nies bdew igergru tantu hekk li mar għand wieħed li huwa midneb. U qalu tant dak mar. U Ġesu ma staħax jidħol għandu biex jagħtih is-salvazzjoni, ma staħax jieqaf ma' dik il-mara adultera li kienu jħaġġruha u jtija il-ħniena ta' Alla, ma ddejjaqx jieqaf ma' dik il-mara Sammaritana f'nofsinhar li tantu hekk l-apostli skantaw kif baqa' ma' din il-mara biex isalvala ħajjita, din il-mara li ma kienx qed tgħix ħajja tajba. Ma staħax lanqas fuq is-salib li l-ħallil it-tajjeb jgħidu llum tkun miegħi il-ġenna, il għaliex Alla leġi biex isalvana u kif qalu stess biex ma jintilef ħadd minna. Għax għalina għal kull wieħed waħda minna Alla ta' ħajtu fuq is-salib u xerred demmu għalina. U allura għalih aħna nfissru ħafna. Araw ħafna minnkom li jintkom ommijiet xi jfissru liedkom. Kemm grazzja kbira li tara ġenituri, missirijiet u ommijiet li għamlu sagrifiċċji kbar biex jaraw li tfal ikollhom kollox u ma jkun joqoshom xejn biex jagħtihom trobbija tajba. Kemm grazzja kbira li tara li mħabba sa fejn tasal. Jiena waħda mill-affarijiet li timpressjonani fil-ġenituri hija li propju
kapaċi anki jħobbuk anki iktar minnhom stess. Jiċċaħdu huma, jagħmlu sagrifiċċji huma biex jaraw lilek aħjar, anki aħjar minnhom. Kif hi l-esperjenza tagħna l-ulied ta' ħafna ulied li minkejja li kellna ġenituri anki pereżempju neqsin minn skola, neqsin minn flus, però għamlu sagrifiċċji kbar biex jaraw li aħna nimxu l-qudiem fil-ħajja. Kemm grazzja kbira li tara l dan Alla fl-imħabba tiegħu kif qalu għax m'hemmx imħabba kbar minn din li wieħed jagħti ħajtu. U Ġesu propju offrinna ħajtu għalina għal kull wieħed waħda minna u napprezzaw ħuti din l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla li aħna b'xorti kbira għandna din il-grazzja li twelidna nsara, qed ngħixu ta' nsara, jew ngawduha din l-esperjenza ta' nsara, jew ngawduha din il-ħajja fid-dawl ta' dan Ġesu li kif qalu jiena d-dawl tad-dinja min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam. Ejjew ħalluh Ġesu ikun il-paċi tagħna kif qalu stess għax nistgħu anki dan il-miliet nfittxu ħafna affarijiet biex iferħuna. Imma l-iktar ħaġa li tagħtik paċi hija dis-serenità li kapaċi jagħtini Ġesu fil-ħajja tiegħi jekk naċċettah. Kemm grazzja kbira. Ejjew għalhekk nirringrazzjaw lil Alla tal-grazzi kollha li qed jagħtina, ejjew għalhekk nitolbu din il-grazzja ħalli nibqgħu nżommu l-Ġesu fil-qalb tagħna. Ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Hekk nitolbu għall-familji tagħna. Ħalli dawn il-ġranet tal-miliet ikun esperjenza sabiħa, esperjenza ta' għaqda fil-familji tagħna, esperjenza ta' fejn inħossu tassew li l-familja hija sabiħa bil-preżenza anki ta' Alla fostna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li f'dawn il-ġranet tal-miliet ikunu qalbhom sewda minħabba ġrajiet ta' traċedji, ta' mewt, ta' mart li seta' kellhom fi żmien passat u li l-miliet ifakkarhom fihom u li minħabba fek ma jkunux kuntenti. Ejjew nitolbuk mulej ħalli inti timlilhom qalbhom bil-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk ħutna li huma l-bogħod minnek, li warbuk fil-ħajja tagħhom. Għatihom il-grazza li jsibu min jgħinhom ħalli jerġgħu jirritornaw f'ħdanek u fl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tfal u għas-żgħażagħ tagħna, għatihom il-grazzja li aktar ma jikbru aktar jiskopru din l-imħabba tiegħek għalihom u jwieġbu b'ġenerożità għaliha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jistriħu fis-slim. Amen. Llum ukoll fil-Knisja aħna tinfakru il-Madonna ta' Guadalupe tal-Messiku meta dejret lil Juan Diego. Hekk ħaġa sabiħa hekk iddur lejn il-Madonna li hi protagonista fi żmien tal-Avvent għax hija l-Madonna tal-istennija dik li qed tistenna it-twelid ta' Ġesu. Ejjew nitolbuha wkoll ħalli aħna f'din l-istennija tagħna inħarsu verament bil-qalb lejn dan Ġesu li jidħol fil-qalb tagħna. Nitolbuha bil-qalb. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imrin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa il-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-kollha tiegħek il-qatt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina lajnuna int ferħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u ek xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien ngħidulek grazzi permezz ta' ibnek Ġesu. U fl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjani li jintħejjejt minn qabel u fetħinna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Da li għanna fostna huwa Ġesu li bentalla, li minnaw ftit ġranet oħra se nfakru it-twelid tiegħu fostna bħala bniedem. Imma dan Ġesu qed joffri issa wkoll illum dalgħodu lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza, dan l-att ta' mħabba tiegħu. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Iftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox,
flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jum poġġu l-fiduċa tagħna f'dan Alla l-Missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid billi ntennu t-talba li għallimna Ġesu. Missiena li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissartna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Bran il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri l nifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna dal-ikel tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'din il-qudiesa tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil mulej Inroddu ħaj lill-Alla.
Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistaw u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mti/kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħlesina u afmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubitna palma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bl-grazza mrija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mrija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mrija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mrija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mrija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mrija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mrija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infen, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija. Meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina illum waħfrinna d-nubitna bħalma nagħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma tal-btana. Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna minn nar tal-infen. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina illum waħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek imberkindi fost in-nisa.
unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-batija, meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-għewda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina illum aħfrilna d-nubitna, palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkindi fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħames misteru tal-Tbatija, meta Sidna Ġesu kien imsallab fuq is-salib u fuq u miet. Missirna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semejn u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum aħfrinna d-dubitna, palma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. l-Missir, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna lik isma tal-btana. Ġesu li twilet għalida li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infen. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana. Om tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana. Slim għalik li lek najtu, għalix aħna turufnati u li teva. Li lek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Eja mela avukata tana, dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semejn u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nubitna, palma nafru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria Amen. l-Missir, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. U d-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruħu fis-slim. Amen.
Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zet safja. Itlob għalina. Om li zet nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Vera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Aforju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab ta' Qadir. ċila. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-miniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġni. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mnar l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li inna għaddija tijek moli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għeda ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u lill-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tar-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun il-missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. Itlob għalina. San Sebastian, Itlob għalina. Sant Irrokku, Itlob għalina. San Paul Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħha. Itolbu l-Alla għalina.
li jtolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġel ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om. Imbirek San Ġusepp Arus ħassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.